Akom maħna l-program ieħor. Jiena Abigail u dan huwa l-program 606. Il-program fejn fieħed niltaqgħu mal-kandidati kollha li qed jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista. Il-kandidat li se niltaqgħu miegħu llum għandu 40 sena u jgħix San Ġiljan. U kien il-persuna li ċeda s-siġġu parlamentari tiegħu fl-2008 biex il-mexxej Laburista Dr. Joseph Muscat ikun jista' juhu postu fil-Parlament bħala l-kap tal-Oppożizzjoni. Qed nirreferi għal Joseph Kuxkiri. Joseph Kuxkiri imwieled ħattart nhar l-20 ta' frar 1968. Mammet Taslima wex il-parti kbira ta' ħajtu f'San Ġiljan. Ommu Doris, illum mejta. Missieru Joseph, pensjonant. Għandu tliet aħwa, Manuel, Carmen, armla b'żewġ titfal u Tonio. Eli Joseph Kuxkiri niddeskri fih bħala persuna b'qalb kbira li lest li jgħin lill-oħrajn. Forsi dana huwa din il-persuna Joseph għaliex f'ħajtu bata ħafna li għex ukoll bla ommu u kif wieħed jaf. Però l-Joseph nafu wkoll persuna li ħobb ħafna l-Partit Laburista, għandu għall-qalbu il-ħaddiem u naħseb il-motto li jagħżel naħseb jaqta ħafna mal-verità ta' dak li jemmen bih Joseph, għaliex Joseph huwa ġej mill-klassi tal-ħaddiema, mill-familja tal-ħaddiema u dak li jgħat jemmen li jespira li ħajamel il-qoddim jekk hemm il-darba jiġi jgħid fil-Parlament Ewropew qiegħed jagħmlu għaliex jemmen verament fil-ħaddiem. Esperjenza ġdida ma' kull programm differenti. Parti minn 606 illum joħodna fl-Istitut ta' Fradigu. Darb għal kbira mmexxija minn sorijiet li rabbu tfal f'din l-istituzzjoni. Tonota huwa kif parti minn tfulitu Joseph Kuxkiri qatt taħħa f'dan l-istitut. U aħna ġejna hawnhekk fejn Joseph Kuxkiri qatt tal ewwel ftit snin ta' ħajtu. Joseph flimkien ma-sisters edin ġewwa jistennewna. Ejja ħanaraw x'għandhom xi jgħidulna. It's the one that I've tried to write. Bonġu. Hello, bonġu. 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 Il-memorju tiegħek, Joseph, hawnhekk. Hawnhekk fejn hawnhekk, żewġ sister. Hawnhekk dak il-bib ta' barra, ġifieri hemmhekk. Hawnhekk minn kien jiġi jżurna. Kien jarana hawnhekk. L-iktar l-iktar forsi kienu jarawna mbagħad hemm ġew, ma l-iktar hawnhekk. Fuq dal-bankiet, l-istess bankiet. Hemmhekk kien hemm isu ħanut żgħir. Kien qed titmexxih ċertu sister Delina. Pratikament il-Joseph dan l-aħħar sirt nafu meta sirt superjura hawnhekk u meta kienet mietet propju minn kien jieħu ħsiebu sister Onorina. Li għalih kien iżomma bħala l-om rib tiegħu mhux vera. Fil-fatt kien anke rib tagħha fl-aħħar momenti ta' ħajjitha. Jiġi jżurkom Joseph? Xi telefona tajtina kultant. Xi ħaġa pożittiva li tara f'Joseph? Jiena naħseb iktar ħaġa li narah pożittiv Joseph illi irnexxielu minkejja li għadda momenti f'dar ta' tfal irnexxielu jimxi l-qudiem fil-karriera tiegħu. Sfortunatament fis-soċjetà tal-lum għad hemm dik l-istigma xi tfal qegħdin f'dar ta' tfal ara dawk mhumiex kapaċi, ara dawk ma jaslux, mentri fil-fatt Joseph mhux tal-li wasal tal-li hu qiegħed fil-pożizzjoni li qiegħed illum. Issa hawnhekk tħallna fl-istitut proprja. Hawnhekk is-sular t'isfel. Aktar ġifier imbagħad hemm is-sular ta' fuq fejn kien il-flet tiegħi. Dilqampena smajt dilqampena tal-li kell ġifieri. Qatli bil-flets, spjegaħilna naqadi tal-flets. Hawnhekk hawn diversi flets. Ġifieri kull soru kien ikollha dal-flett u fiha kienet ħsieb it-tfal li kien ikollhom magħhom. Jien niftakar żmien fejn fil-flett tagħna konna 25 30 u ġieli aktar tfal f'dak il-flett biss. Taħt soru waħda ġieri u forsi xi persuna oħra jew tnejn jassistuha. U t-taraġġ ċentrali tal-istitut biex titla' fis-sular ta' fuq. Jiena ma nippreferix nitla' minnu tgħidli għajxix. Għax huwa forma formali.
emta raċiħor. Min fej konna nitilaw t-tfall propja biex nitilaw fissurar ta' fuq. Kamra unek kienet kamra fejn iftakar kienu jippoġu għall-espozizjoni sorijiet li kienu mietu. U li kienu nizluna u kienu namlu talb għarruħom qabel ma jisir il-funeral. Ġurnata tipika. Tqum fil-ħodu, breakfast, normali, kienu jtuna ġifiri etnajdle. Kiena niftakar żmien li minn kaj li f'Malta kienet għahum faqar kbir. Aħna konna ma konniex niklu daqshekk ħażin, ħanajtek. Ngħid li konna nixu bil-karità. Biex ikollok tliet mit-tifel u tifla u iktar u titmaħħhom kuljum tlibbishom, eċċetera. Bil-karità, dak iż-żmien kienet kien miraklu. Sor Tarċisja. Kif tiftakru lil Joseph? Meta kien żgħir għidilna xi ħaġa fuqu. Kien kwiet jirrispettawna ħafna kien, biex veru. U l-onorina. Għal-politika, dejjem kien jisum ħajjar hekk jew? Kellu xeħta hekk. Kellu. Ora minn hawn! Qed bissa tkellimni ġifieri. Ma tiġ kellimni rili. Eh? Ma tiġ kellimni? Di min jaf kemm tatni x'nieb għaldi. Bilaqal ma dejjem jiġri wara s-sorijiet. Da surar tisfen, emmek fej konna niklu, issa dan huwa t-taraġ li semmejtilkom qabel. Unek għaw xi ħaġa famuża qed nara. Hija l-qampina. L-qampina tindaq fil-għodu għall-qoddis. Mal-likel sa fejna, fejn niftakar jien. U mija kienet famuża ħafna l-qampina. Għax konna ħobbi xi ndoqqa u konna għala xi punishment. U konna mela. Mela kont taqla punishment, sister qadet tattile. Nispara, ma għajim xie tfal kolla, sawi. Dini ja kappella fej konna nasistu għal u diskur fil-ħodu. Differenti minn kif nista karajina, illum ja fil-misbaħ, imma ġibli memori sbieħ ħafna. Il-qoddis tal-miliet specialment, dan. U għakon fil-senarju speċjali. Fieħ kiena għarar, Don George Breka. Emmek, emm il-pjanija tal kien qaddis bija, Don George Breka. Fej se jirin issa Joseph? Sawa, kappella għan telaw il-flet, fej kwanti għan, Saint Elizabeth flet. Il-post ma dux kif konti, meta kont zaħir inti għonek. Li niftakar jiena minn dak iż-żmien żgur huwa dan is-set tal-qasab li għaw hawnhekk. Iġi dak niftakru Ġvida għandu l-fuq minn 35 sena. Għawnek jissalu. Għawnek fej konna namlu rebus meta konna tfal. Jena s-sodda tijaj kienet għawnek. Għaxina fi kott, s-sodda tal-babies. S-soru, kienet t-tawal biex tara li tfal kollox sew li riqdina għawnek. Għax konta għandin zaħi. Għara, ekni fki billej, Solo marina kien toħroġ minn dinnaħa u tbenninni sa kien nerġa' narqod. Kienet miskina. Sandra, aħna forsi ftit jaħma. Dak li konna flimkien fl-istitut nibqgħu nsejħu xulxin bħala oħti jew ħija, ġifieri diża daqs oħti, oħti tal-istitut imma oħti. Fajt niftakra xu kien baqa' jiġi hawnhekk, ġieli kien jiġi anke ġranet, jilaq magħna u hekk. Illum il-ġurnata għadkom ħbib sew ġifieri? Nibatu l-SMS nintaqgħu noħorġu flimkien u hekk bħala nintaqgħu bħala aħwa. Ġieli konna 10, ġieli anke ngħidilhom id-dar tiegħi nagħmlu xi barbecue hekk biex ngħid nibqgħu in touch. Joseph lemaħ lis-sister ta' fużajr din, mhux hekk? Ta' fużajr il-Joseph? Fużgur, nafu x'kejk indaqshekk kien wara. Dejjem jiġri ma' s-sur Konsilja. S-sur Konsilja s-samejta kienet. Il-mamma tijaw dak s-sur Konsilja kienet. Jamer xamer, lilu dem t-skansoħ. Mita t-fin 1976 s-sur Konsilja, s-sur x-sentej wara il-ħriċtina. Sallum, għaddemu fuq-qabar taħħa, ċimeter tal-addolorata, il-qabar ta' Franġiskani, ta' sojt Franġiskani, jem sal-onolina u kol, jem. Għad pjaċir ħafna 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 d-għajti.